Ġappuniż ta' 31 sena ġie arrestat brabta ma' qtil ta' Tates f'diversi lokalitajiet. L-arrest seħ wara jiem ta' sorveljanza mill-pulizija hekk kif fl-aħħar ġimgħat kienu nstabu numru ta' Tates maqtulin. L-investigazzjonijiet kienu kkonċentrati madwar taslima hekk kif il-pulizija kelli indikazzjoni li l-persuna allegatament involuta kienet tinsab f'dawk l-akwati. Bid-deskrizzjoni tal-persuna f'idejhom għal ħabta ta' tlieta tal-ġimgħa filgħodu, il-pulizija osservat lil din il-persuna miexja fi triq Manuel Dimek ta' Slima. Ir-raġel twaqqaf minnu fih u minn tfittxija li saret fuqu instab li kellu pari ngwanti tal-latex simili għal dawk li allegatament intużaw fil-qtil tal-Tates kif ukoll xi pakketti tal-ikel tal-Tates. Wara li ġie arrestat saret tfittxija fir-residenza fejn jgħix fejn ġew elevati l-ħwejjeġ kollha li l-suspettat kien der libes u li nqabad fil-filmati ta' numru ta' kameras tas-sigurtà. Ir-raġel qiegħed jinżamm fil-lokab tal-pulizija fil-Furjana fejn l-investigazzjonijiet se jkomplu fis-sigħat li ġejjin bil-Ġappuniż mistenni li jitressaq il-qorti.